is-siġra tingħaraf mill-frott tagħha. Ħafna drabi meta niltaqgħu ma' persuni li narawhom kalmi, narawhom sereni, tranquilli fil-qalb tagħhom, jitrasmettulek is-serenità, il-paċi, il-mħabba, il-maħbra l-modrija, tgħid kemm hu raġel sew, kemm hu mara sewwa. U meta niltaqgħu ma' persuni irrabjati, persuni ansjużi, persuni li jkollu għaddejjin xi ħaġa biex ngħidu hekk kważi ma jafux jieqfu, m'għandhomx ċans lanqas biss jaħsbu mhux l-oħrajn imma lanqas fihom infushom fil-familja tagħhom. Nibdew ngħidu imma dik il-persuna kemm inferfxa, imma dik il-persuna kemm hija ansjuża. Għax is-siġra tingħaraf mill-frott tagħha. U llum il-qari li għadna kif smajna jippreżentalna żewġ persuni importanti. Jippreżentalna lill-Eva, il-ktieb tal-Ġenesi, u lil Adam s'intendi magħha biex kwistjoni ta' ġeneru, jekkux mara jew raġel. U jippreżentalna lil Marija, il-Vanġelu ta' San Luqa. Jippreżentalna lil din it-tfajla żagħżugħa illi mill-frott tagħha wkoll nistgħu nafu min kienet, x'kienet. Kif mill-frott ta' Eva, mill-frott ta' Adam, nistgħu nkunu nafu min kienu dawn il-persuni. U għadha mhux sempliċement biex ikunu nafu xi ħaġa fuq ħadd ieħor, imma biex nindunaw illi Adam, Eva u Marija huma jien huma aħna, huma kull wieħed u kull waħda minnhom. U dak li jesperjenzjaw huma, dak li jgħixu huma, ngħixuh aħna fil-ħajja tagħna. Jalla nitħeġġu dejjem iktar biex il-ħajja tagħna tkun tixbaħ lil-dik ta' Marija u inqas lil-dik ta' Adam u Eva. Il-qari li smajna jippreżentalna lil Adam u lil Eva din il-koppja. Mifxula bħal ħafna koppji, bħal ħafna familji. Aħna nimmaġinaw li id-dnub oriġinali ġifri meta mobdewx dan l-ordni ta' Alla. L-ordni ta' Alla kien li jistgħu jieklu s-siġa kollha tal-ġnien. Jistgħu ikunu liberi li jieħdu minn kollox, barra minn siġra waħda. Fi kliem ieħor l-awtur tal-Ġenesi li din il-nisma. Id-dinja hija għalikom kollha kemm hi. Alla tagħna ir-rigali kollha possibbli. Imma tinsewx li hemm limitu. X'imkien ilu tieqfu. Jekk tiekol ħafna anke tkun tajjeb weġġalek is-sonq. Jekk taħdem ħafna anke jekk tieħu gost taħdem ħadd tispiċċa biex tgħejja. Hemm limitu. Il-bniedem mhux Alla l-bniedem huwa limitat. Dan hu s-sens ta' dik is-siġra li minna ma jistgħux jiklu, ma kien hemm l-ebda siġra li taraba għajnejk illi kienet imdawra b'xi bar dwajr u b'xi ħaġa biex ma jistgħux jibissuha. Imma l-idea hi sempliċi immens u vera, realtà tagħna. Meta neżaġeraw f'kollox anke fit-tajjeb ħanweġġu. Anke fit-tajjeb, meta neżaġeraw anke fit-tajjeb ħanweġġu. U allura Alla jpoġġi limitu. Jpoġġilna limitu għax aħna m'għandniex Alla. Alla biss li m'għandux limitu. Aħna bnedmejn dajfejn fraċli. Imma dan u Eva ma semewx minn dan il-limitu. Ma sbħalna nagħmlu aħna kultant. Immorru lilien minn dak illi il-kelma tagħna. Imma ħafna drabi is-sens komun għax il-kelma tagħna kull ma tagħmel tikkonferma s-sens komun. Ir-raġuni tal-bniedem. Immorru lil minna u x'nagħmlu nweġġgħu aħna l-ewwel qabel kollox. Inweġġgħu aħna stess l-ewwel qabel kollox. U hekk ġralu ma' Adam u Eva, u interessanti x'beda ħireġ minnhom, il-frott li beda ħireġ minnhom. L-ewwel qabel kollox mistrija kbira. Mistrija kbira. Jiġifieri mistrija. Mistrija jiġifieri tibda tiddubita
mill-valur tal-persuna tiegħek. Meta wieħed jistħi jibda jgħid nixtieq nisparixxi, ma nixtieqx nidher iktar, nixtieq ninħeba x'imkien għaliex. Għax kważi m'iniex posti fiha nnifsi. Ara kemm hi esperjenza jibsa. Il-psikoloġi jgħidu li hija l-esperjenza ta' qabel il-mewt. Jiġifieri m'hemmx esperjenza iktar diffiċli minnha li fil-mewt, il-mistija ta' minnu. U għadha meċċa. U aħna hekk jiġrilna meta nisbaljaw. Nistħu. U nistħu sewwa. Imma x'nagħmlu bħala dan? Ma nibqgħux mal-mistija għax il-mistija tkissirna. Il-mistija l-agonija kważi il-mewt. U x'nagħmlu? Għadha x'għamel. Waħħal fejna. U hija x'għamlet. Ma kienx kapaċi tissabortija l-mistija waħda tfisser. Interessanti, U l-istess nagħmlu aħna il-blame shifting, nibdew nixxiftjaw l-ħtija. Għax ħtija ta' dak, għax ħtija ta' ieħor, għax ta' kieku m'għamel xekk ma konx nagħmel b'dan il-mod, għaliex għax nsibuha bit-tqila biex nassumu responsabilità. U x'nagħmlu? Bħalma li għamlu Adam u Ewa nintbeħu nistaħbew. Adam u Ewa jistaħbew. Interessanti għax tgħid l-ewwel esperjenza ta' Adam u Ewa tirrakkonta dak li jiġri fil-moħħ u fil-qalb tagħna kull darba li aħna nafġuha. Kull darba li aħna nagħmlu xi ħaġa li toħroġna barra mit-triq. U nistaħbew x'imkien, fejn nistaħbew? Nistaħbew fil-divertiment, nistaħbew fil-li nistordu fejt, li xorbu llum tista' anki tistaħba billi moħħok ma jibqax raġuna sewwa, mod jew ieħor, nistaħbew b'xi mod. Nistaqalli xiex maħniex kapaċi nibqgħu fir-realtà kif inhi. Nitbedu minn nfusna. U dan Alla jħassba ma jridux mhux għalih, ma jridux għalija. Ma jridux għalina ma jridux. Għaliex? Għax meta nagħmluh ħsara kbira lil nfusna minn madwarna. Jgħidu eżempji sempliċi fil-ħajja tagħna ta' kuljum, qabżitli mal-mara u mar-raġel, qabżitli bl-ikraħ, qabżitli. Tajjeb. U minix kapaċi nerfa' responsabilità tagħha. Allura minix kapaċi mur ngħidu sma' fixta, skużani, x'nagħmel? Nibda ngħid għax it-tfal, għax kelli ġurnata llum ibsa fuq ix-xogħol, għax qabbiżi il-manager jew is-CEO jew minn hemm fuq ix-xogħol. U nibda nsib skuża b'tali mod li jien b'xi mod nibqa' preżentabbli quddiem għajnejja stess. Ma nibqax nara nifsi jikraħ. U dan hu jagħmlu Adam u Ewa preċiż. Imma dan kollu biex wassalhom biex jitkissru. Meta x-xejn il-mistija nipprova b'xi mod indawwara billi nagħti ħtija lil ħadd ieħor u nipprova nistaħba x'imkien taħt ħaġa biex ma nerfax ir-responsabilità xi ġej nitkissru bejnietna. U għek ġralu ma Adam tkissru bejnietom u forsi il-Ġenesi ma jurinix kif imma t-tfal tagħhom juruna kif. Għax it-tfal tagħhom kienu mifrudin bejnietom. Fejn rawa din il-firqa jekk mhux bejn ommhom u missieru. Fejn għexuha l-esperjenza tal-ġlied jekk mhux bejn ommhom u missieru. U aħna nagħmlu l-istess. Nokorriġi l-istorja ta' Adam u Ewa u xejn. Mhix storika jiġri ma ġratx. Imma vera għax tiġri kuljum. Tiġri kuljum li kull wieħed kull waħda minnha. U naħlu għandna lil xi ħadd li jagħmel frott differenti. Għandna lil Marija. Għadna kif stajna fil-Vanġel. Ix-xejn sbieħ li jippreżentanna sabuha. Li huma l-oppost, imma l-oppost totali ta' dak li ġara lil Adam u Ewa. Kemm sabiħa x-xena tal-anġlu li jidħol fid-dar ta' Marja. Jidħol fid-dar, mhux taħraq, mhux titbiet, jidħol fid-dar tagħha. U meta jidħol fid-dar tagħha, dan l-anġlu jgħidilha islim għalej Marja tifhem xi ħaġa li Adam u Ewa ma fehmuhiex. U li aħna msejjin nifhmu għax aħna mimlin bl-Ispiritu Santu għalina San Pawl fit-tinqali bħal Marija. Aħna maħbubin.
Din il-problema kbira kienet ta' Adam u Eva, u din il-problema ta' ħafna minna. Ħafna minna għadna naħlu ħafna mill-enerġija ta' ħajja tagħna biex nassiguraw li we are lovable. We are għamil ħobna. U nippruvaw nagħmlu kull ma nistgħu biex u għalla ħares xi ħadd jgħidilna bil-maqlub għax jekk aħna xi ħadd jurina li maħniex, allura hemmhekk qed nintilfu fikra. Imma Marija tagħmel din l-esperjenza profonda li aħna bħala Kristjani msejjin li nagħmlu. Inti tant maħbub li Ġesu Kristu ma bażax ixerred demmu għalik. Għalik dajjef, dajfa, għalik int min int, għalija minnek. Ġesu Kristu ma bażax, ma ddejjax, ixerred demmu għalija. Ġesu Kristu. Mux li ma jgħux bis-siġra bil-fronta. Ma l-wisq li lem saħan sitra jagħtini jagħti lilu nnifsi. U din femita din l-esperjenza Marija li hija maħbuba minn għandna. U x'tagħmel Marija? Mill-flok tistħi Marija tgħix l-esperjenza ta' sigurtà kbira, ta' fiduċja kbira, ta' trust kbira. Għandha sensazzjoni ta' sikurezza ġewwa fija hija xi ħaġa ta' barra minn hawn. Jiġi xi ħadd li ma tafux jgħidilha isma' inti kbirna u taċċetta dak li jgħidilha. Xi fisser dan? Il-fiduċja tagħha hi xi ħaġa estrema. Imma din il-fejn ġabitha. Jekk mhux biċ-ċertezza li importanti ħafna f'għajnejn għandha. Min hemmhekk ġabitha. Aħna l-fiduċja tagħna u x'hekk. Jekk nibbażawha biss fuq kif ħarsu lejna n-nies, ma tkampax fit-tul. Għaliex għax in-nies daqqa jagħturilna l-fiduċja u daqqa ma jagħturilniex il-fiduċja. Hekk ma morejna aħna. Mhux hekk. Imma meta aħna għandna iċ-ċertezza tal-fiduċja li għatina għandna, il-fiduċja ma niksbux aħna, il-fiduċja għatina xi ħadd ieħor bejjel. Meta aħna niksbu iċ-ċertezza li Alla għandu fiduċja fija, li għandha jħobbni, allura jiena nistampat nassumi l-responsabilità anki ta' meta nisbagħla, anki ta' meta naffiġa. Ma nagħmilx bħala Adam u Eva, ma nwaħħalx fil-raġel jew fil-mara. Ngħidilha jien, ġrani jekk jien. Issa Marija mexxietx l-esperjenza, tant kienet ċerta Marija minn din l-imħabba fil-moħħ tagħha, fil-psikoloġija tagħha. Tant kienet ċerta li kienet maħbuba Marija li qatt ma għamlet l-esperjenza tad-dubju, qatt ma ddubitat minn din l-imħabba li Alla għandu għalija, allura qatt ma marret u qalet isma' mela ħanaqta bis-siġra, avolja dak ma qallejx le. Jekk qalli ma naqtax bis-siġra, dak qalli ma naqtax bis-siġra għax iħobbni. U jien mhux se naqta bis-siġra għax ċerta li iħobbni. U ċerta li qed ifittex il-ġid tiegħi. Dan hu li tagħmel Marija. U din iċ-ċertezza tibbija lil Marija b'sens ta' responsabilità. Marija bil-qawwa tal-persuna kollha tagħha, b'moħħha, b'qalba, b'ġisimha, bil-persuna sħiħa tagħha li Alla tgħidlu hawn jien għaddej tiegħek ħajkun min nisqod kaltek. U meta ma fehmitx, interessanti ma teħudix bi kbira li tiddjaloga mal. Ma teħudix bi kbira li tipprova tistaqsi lil Alla tindaga, tinvestiga x'qiegħed jifhem Alla dak li kien qiegħed jgħidilha. U meta ma fehmitx, għax baqgħet sal-aħħar ma fehmitx, tant kienet ċerta, tant kellha dejn is-secure attachment lill-imħabba profonda li Alla kellu għalija li ma beżix li għoki, għeddejtek kint, ma fimx kollox, imma għarrajt, kif dejtek jien se nagħmel. Jew nitolbu l-Marija. Biex dejna nifhmu li id-drub, għalkemm aħna nippruvaw mhux hekk naħarbu fid-drub, fis-sens, id-drub għalina kultant jispiċċa minn għalina se nsolvu l-problemi minnu, minn għalina se nkunu aħjar minnu. Jew nitolbu lill-Marija biex dejna nifhmu li d-drub mhux għajr ħsara lil nafusna, mhux biss ħsara lil oħrajn, ħsara lil nafusna.
Ma nisewx ġara fil-ġnien tal-Eden, kif żbaljaw. Infixel kollox infixel. Bejnietom infixlu. Adam waħħal f'Eva. Ma mhux iż bejnietom, infixlu mal-ħolqien, Eva twaħħal fis-sew. U jinfixlu ma' Alla. Dan li beżgħu sħab. Nispiċċa dan id-dettal sabiħ tal-Ġenesi. Meta jistaħbew Adam u Eva, jaffer jistaħbew, mi jaffer jistaħbew Alla ma jaranix, Alla ma jkunx jaffer. Mi jaffer jistaħbew b'xi mod. L-illużjoni f'moħħna mhux hekk nistaħbew. Meta staħbew, interessanti għax l-awtur tal-Ġenesi jgħidilna Alla neżel jippassiġġa fil-ġnien. Bħalma kien jagħmel qabel magħhom ta' staħbew fejn jien ta' dan, fejn jien ta' dan, fejn jien ta' dan. Għal meta jiġri li tifel jagħmel xi ħaġa ħażina fid-dar, ommu tagħmel għalih, jidħol fil-kamra tiegħu jew x'imkien f'kamra oħra kif it-toilet u jinqafel. Għax iħossu guilty, għax iħossu li ċaċ xi ħaġa li ma jkollux jagħmilha. Imma ommu il-qalb tal-om, ommu li tixtieq li t-tifel ma jibgħatix imma li jifhem li jitgħallem. U jitgħallem ukoll u jifhem ukoll kemm tħobbu. Tmur wara dak il-bieb. U tagħmel ħsejjes jew tajjaqla biex jinduna dak it-tifel li ommu qiegħda wara l-bieb. Tqaħqaħ tagħmel sinjali ta' preżenza biex tgħidu isma' okej, ċaċ xi ħaġa ħażina, imma jinqiegħtaw għalik. Jinqiegħtaw biex nerġgħu nibdew, jinqiegħtaw għax inħobbok. U dan hu jagħmel Alla meta jinżel jippassiġġa fil-ġnien. L-Adam u l-Eva jgħidilhom jinqiegħtaw, intom żbaljajtu, jinqiegħtaw. Dan jagħmel Alla miegħi magħna, jinqiegħtaw, jien żbaljajt okej. Però il-mulej se jaħfirli, il-mulej se jgħidilna ġenbilha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.